Inselmulkom dan huwa l-programm ta' CNI u tal-Front ma' tinqum. U mija għandi l-chairman tal-Front Sami Mejla. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq il-Venezuela, imma minn tkellimna, il-Gvern Malti u l-Oppożizzjoni approvaw il-Guaido para il-President ġdid ad interim veru tal-Venezuela. Allura l-Venezuela għandha żewġ presidenti bħalissa, għandha dak li elett demokratikament Maduro. U għandha il-Guaido li għamluh l-Amerikani, l-Unjoni Ewropea bħala pupi tal-Amerikani approvaw lilu u Malta bħala membru tal-Unjoni Ewropea ma għamlitx bħal dawk il-pajjiżi tal-Unjoni li ma bidlux l-arfin tal-gvern, ġifieri baqgħu jarfu l-Maduro. Għandna ngħidu wkoll illi minkejja li l-Unjoni Ewropea qiegħda taraf il-Guaido bħala president ġdid li għamel lilu nnifsu bħala president, il-ġnus Magħquda l-United Nations għadha taraf bħala rappreżentant tal-pajjiż il-gvern tal-President Maduro. Issa dan se jkun hemm konsegwenzi kbar. U hemm kwistjonijiet ta' prinċipju li huwa importanti ħafna li nitkellmu fuqhom illum. Għaliex issa Malta uffiċjalment issieħbet ma' dawk illi qed japprovaw indaħlu l-affarijiet interni tal-pajjiż, ta' pajjiż barrani, qed jarfu ir-ribelli biex ibidlu il-gvern tal-pajjiż għax hekk trid l-Istati Uniti tal-Amerika. X'idillek Sami minn din kwistjoni? Il-deċiżjoni tal-gbarat tal-Unjoni Ewropea li jikkonoxxu il-Guaido u anki il-deċiżjoni mbagħad li ħa il-gvern u l-oppożizzjoni għaw Malta hija ta' dannu kbir kemm għall-Unjoni Ewropea u kemm għal Malta. U ħanejdu l-għala. Pero qabel xejn tajjeb nifakru l-semmija illi Maduro s-sena l-oħra ġielet għal 7 snin mill-poplu da ġielet. Veru illi t-tmexxija tiegħu kienet qed toħloq ċertu problemi, dan huwa minnu, però veru wkoll il-problemi kibru bis-sanzjonijiet illi għamlet l-Amerika u xi pajjiżi oħra. Sanzjonijiet fuq iż-żejt, l-Ingilterra pereżempju żammet id-deb tal-Venezuela milli joħroġ mill-Ingilterra biex joħduh lura l-Venezuela u sanzjonijiet oħra bħal dawn. U tajjeb li ngħidu wkoll illi da Guaido u preċiżament aġent tas-Central Intelligence Agency, tas-CIA Amerikana. Da Guaido fl-2005, ġveri 3 snin, 13 sena, 14 sena ilu, intbat mis-CIA ġo Serbia biex jittrenja fl-insurrection, ġveri jittrenja kif tagħmel il-kolpi ta' stat. Mbagħad xit wara, fl-2009, 4 snin wara, fil-fatt il-Gvern Amerikan mexxa kolp ta' stat fil-Venezuela biex tajjar il-Chavez. U kienu diġà arrestaw il-Chavez, imma mbagħad ġara illi l-poplu ribella kontra il-kolb ta' stat u Chavez reġa' żamm il-presidenza. Data li ngħidu bħala background, però x'inhu ma' raġunijiet il-għala id-deċiżjoni li ħadu l-kbarat tal-Ewropa u li aċċettawha il-partit, il-gvern u l-oppożizzjoni għaw Malta ħalli ħatoħolqu ħafna ħsara għall-Ewropa u għaw Malta. Hemm 6 raġunijiet. L-għanet, u ġena referejt għalija inti, id-deċiżjoni hija legali biċ-Charter tal-United Nations, bil-liġi internazzjonali u b'kollu, ħadd ma jista' President elett f'elezzjoni iġib il-maġġoranza, Maduro ġab il-maġġoranza s-sena l-oħra, u jaqbad ċaħat ieħor u jiddikjara l nifsu president. Fil-fatt, kif qed inti wkoll dot il-Gvern Taljan
ma konoxxiex. Il-mexxej laburista Ingliż, Jeremy Corbyn, ma konoxxiex. Nieħu pjaċir ngħid li anki Alfred Sant kien l-uniku wieħed mill-membri parlamentari Maltin illi ma baxxix rasu għall-imponiment tal-gbarat tal-Unjoni Ewropea u ma ċċettajiex minn daqshekk ngħid li kien l-uniku wieħed illi ma ħallihom xi jixbdulu l-ispaga, biex jixbduh mill-ispaga. Mela l-liġi għal-ewwel raġuni il-għala id-deċiżjoni ħażina. Issa, it-tieni raġuni hija għaliex id-deċiżjoni minnha nnifisha hija mill-iktar ipokrita. Ma tistax tkun iktar ipokrita id-deċiżjoni li ħadu l-kbarat tal-Ewropa milli ħadu għaliex. Dal-kbarat tal-Ewropa, l-mexxejja tal-Ewropa, nseħħlhom kbarat jiena għax mhumiex eletti mill-popli tal-Unjoni Ewropea biex imexxu l-Ewropa. La Juncker ma hu, la Tusk, la Merkel, dawn mhumiex eletti biex imexxu l-Ewropa. Mad-dittatorjat tas-Saudi Arabia, mad-dittatorjat tal-United Arab Emirates, mad-dittatorjat tal-Bahrejn, mhux biss dawn ma jtuhomx ultimatum biex jagħmlu l-elezzjonijiet, daw qatt ma jsiru l-elezzjonijiet fis-Saudi Arabia, fil-Bahrejn u fil-United Arab Emirates. Mhux biss ma jtuhomx ultimatum biex jagħmlu elezzjonijiet, imma jissupplixxuhom bil-gas ta' dmuħ biex meta jkun hemm xi dimostrazzjoni ġo Saudi jew fil-Bahrejn minn nies li jridu d-demokrazija, id-dittatur tas-Saudi u tal-Bahrejn u tal-Emirates, id-dittaturi, ikollhom il-gas ta' dmuħ biex il-pulizija jattakkaw lil ħaddiema lill-poplu li jkun irid id-demokrazija. Araw x'ipokrisija di, mbagħad qed jgħidu li il-protesti li qed isiru fil-Venezuela allura nikkonoxxu lil dak li qed imexxi il-protesti. Hija ipokrita mbagħad id-deċiżjoni għaliex ġo l-istess Unjoni Ewropea bħalissa, ġo Franza, il-President Macron 80% tal-Franċiżi huma kontra tiegħu. U kontra tiegħu b'saħħa kbira. Tant ġifieri dimostrazzjonijiet kbar li qed iseħħu kontra tiegħu, dana mhux ineħħuh minn President iridu ħafna mill-poplu Franċiż. Il-protesti li qed isiru fil-Venezuela dawk li huma kontra Maduro iridu ħawarrab. Ta' Franza iridu toħ transfer lil Macron, iridu toħ transfer mill-Palazz Presidenzjali għal Place de la Concorde u jiktbuha di fil-slogans li jagħmlu, iżda tista' timmaġinaw x'feroċità ta' protesti qed isiru fi Franza. Macron żamm fil-fatt bil-pulizija armati u bl-armata u bit-tankiet tal-gwerra li kellu joħroġ fil-bliet u bl-attakki li qed jordna fuq dawk li qed jipprotestaw, attakki li ħallew u qed jipprotesta ħalluh feroħ f'għajnejh ħamada minn għajn waħda, ieħor qatawlu jdejh minn dawn li qed jipprotestaw, ġifieri nistgħu nimmaġinaw allura kemm hi ipokrita d-deċiżjoni li l-kbarat tal-Ewropa emisshom kieku rridu jkunu onesti mhux jappoġġjaw il-Macron kontra dawk il-protesti kollha li qed isiru u mbagħad in-naħa l-oħra tad-dinja jindaħlu fil-Venezuela u jgħidu li dak li qed jagħmlu l-protesti għandhom imexxu huma. Din hemm mixeħli f'ipokrisija. It-tielet raġuni mbagħad il-deċiżjoni ħażina u taħsara hija raġuni strateġika. Meta aħna, il-Gvern Malti, qed ibaxxi rasu biex il-kbarat tal-Ewropa jindaħlu f'affett interni tal-Venezuela li m'għandnax naqsmu xejn magħha dejn aħna la Malta u laqqas l-Ewropa fil-kwistjoni interni tagħha, il-Gvern Malti u l-Oppożizzjoni qed jgħidu lill-kbarat tal-Ewropa. Isma' jekk hemm affett interni f'Malta u tridu indaħlu kemm tridu allura. Da preċedent. Malli il-Parlament tagħna, il-Gvern u l-Oppożizzjoni qed jappoġġjaw il-kbarat tal-Ewropa jindaħlu f'affett interni tal-Venezuela li hija barra m'għandix x'aqsam mal-Ewropa, aħseb wara kemm qed ngħidulhom li ħanbaxxu rasna jekk jindaħlu fl-affett interni tagħna li aħna parti
mill-Ewropa, ma strateġikament huwa żball kbir. Ir-raba' raġuni hija illi d-dinja kollha taf illi il-vera raġuni illi l-Istati Uniti irdu jneħħu il-Maduro hija kwistjoni taż-żejt. Il-Venezuela għandha l-ikbar ammont ta' ħażna ta' riżorsi ta' żejt fid-dinja. Għandha żejt iktar milli għandha Saudi Arabia, pereżempju, tistgħu timmaġinaw. U fil-fatt qed jgħiduha di stess. John Bolton li huwa l-advisor tal-Gvern Amerikan fuq dik li sigurtà qal eżattament hekk ħanaqra l-kliem tiegħu. Da qal, "It would make a big difference to the United States if we can have American oil companies in Venezuela." Da ġifieri bil-Malti qal tagħmel differenza kbira għall-Istati Uniti. Jekk irnexxielna indaħlu l-kumpaniji Amerikani taż-żejt fil-Venezuela. Dan ġifieri li jridu huwa illi dak li għamel Chavez u Maduro illi ż-żejt tal-Venezuela qed jintuża għall-poplu huwa tal-poplu mhux tal-privat. Da joħduh f'idejhom il-kumpaniji privati, jipprivatizzaw il-kumpaniji Amerikani u jiġu jiddominaw is-suq taż-żejt minnaħa tal-Venezuela. Dirajnija ħalli niftehmu, ma tantx tkun tifhem fil-politika biex tifhimha, dirajnija ssir fl-Iraq. Għax għalhekk daħlu fl-Iraq, kulħadd jaf li l-Amerika daħlet fl-Iraq. Ħabba żejt, ħabba s-supply taż-żejt. U kulħadd jaf ukoll għax hawnhekk turi kemm id-deċiżjoni hija ħażina illi l-isport favorit tal-gvernijiet Amerikani huwa il-boxing li hu popolari fl-Amerika u laqqas ma huwa l-basketball li hu popolari ma l-isport favorit tal-gvernijiet Amerikani huwa il-kolpi ta' stat fl-Amerika Latina. ċili, il-Honduras, għal-ħas namlu l-istak kemm għamlu kolpi ta' stat. U allura dan tider ċara di li dana riduħ il-kolp ta' stat biex tajru l-Maduro biex iżommu d-dominanta politika u f'dak każ ukoll minħabba il-żejt. Il-ħames raġuni kbira ħafna il-għala huwa taħsara kbira għall-Ewropa u għall-Malta illi nindaħlu f'dis situazzjoni u nikkonoxxu dan li qed jipprotesta hija illi di tista' tiżviluppa fi gwerra ċivili. U allura kolli ngħid illi l-Gvern Malti, l-Ewropa, ħanibdok, l-Gvern Malti u laqas l-oppożizzjoni f'Malta ma għandhom xofa minn dak illi ġara fil-Libja. Fil-Libja il-Parlament Malti kien kompliċi mal-gbarat tal-Ewropa biex tkissret. Kien kompliċi biex mietu 50,000 ruħ fil-Libja mietu fil-gwerra li sar biex tar Gaddafi. Intuża l-uranju, sar il-carpet bombing, ġew attakkati residenzi biex mietu nis pajzana u minn kollox. Allora dana ma nixxofa minna di possibbli. Għax allora irridu nkunu bla kuxjenza, s-sata ħalli ngħidu kollox biex nkunu parti minn possibilità li tinħoloq gwerra ċivili fil-Venezuela mela m'għandniex xofa minn dak li ġara fil-Libja. Din immorali wkoll dina situazzjoni illi nagħtu palata lil xi ħaġa li tista' da Guaidó qal ma qalx meta saqsuh jekk kienx l-Amerikani ndaħlu militarment, ma qalx li jew iva ħalli jaf jgħidilhom da biex jitlu militarment u gwerra ċivili. U Maduro qed jgħid li jekk jitlu militarment se jkun hemm Vjetnam ieħor. Ma nafx kif jista' bniedem ħossu paċi miegħu nnifsu meta jkun qed jieħu deċiżjonijiet bħal dawn. Is-sitt raġuni hija illi s-sitwazzjoni li qed nindaħlu fiha hija sitwazzjoni li tista' żżid il-gwerra bierda li diġà dal-aħħar snin kibret. Iċ-Ċina u r-Russja, it-Turkija, l-Iran dawn ħadu pożizzjoni kontra li ikun hemm intil barrani fil-Venezuela.
bħalma li fil-fatt hija l-pożizzjoni tal-United Nations. U dejna, anzi ċina qalet għeddet lill-Amerika li ħajkun hemm reperkussjonijiet jekk tindaħal militarment hemmhekk. Ġifieri dawn huma 6 raġunijiet li żgur juru biċ-ċar kemm hija ta' ħsara. Id-deċiżjoni kemm għall-Unjoni Ewropea u kemm għal Malta li nindaħlu f'xi ħaġa interna f'pajjiż barrani li qatt m'għamlilna xejn, Venezuela qatt m'għamlet xejn ħażin lill-Ewropa li xi pajjiż fl-Ewropa jew lil Malta għaliex għandna nindaħlu dan isna u niċċansjaw li tinħloq gwerra ċivili hemmhekk. Din hija s-sitwazzjoni tagħna. Aħna nibqgħu nsostnu li għandna nżommu mal-politika ta' newtralità anke f'dal-każ tal-Venezuela u nitolbu wkoll hawnhekk aħna jekk xi ħadd mill-gvern u mill-oppożizzjoni jaħseb li qed ngħidu ħażin, jaħseb li mhux vera da' 6 raġunijiet li tajna, nieħdu pjaċir min jispjegalna u jgħallimna mod ieħor. Issa kif qal Siebi, l-advisor fuq il-kwistjonijiet militari Bolton għadu kif qal. Isma' biex aħna l-Amerikani jidħlu militarment fil-Venezuela fil-kwistjoni jindaħlu ma nibżon il-permess tal-President ġdid naqdu nitlu. Għax il-President kien qal li jista' jitlob l-għajnuna tal-Amerikani jekk l-affarijiet imorru ħażin. U dana vilment għalhekk jaqbdu jitlu l-Amerikani militarment jinvadu ġifier il-pajjiż. U kif qal Sieħbi, il-President Maduro qal li jekk jiġri dan se jkun hemm it-tieni Vjetnam. X'inhu Vjetnam? Vjetnam hija l-pajjiż tal-Asja fej l-Amerikani ndaħlu biex iwaqfu l-avvanz tal-komunisti fil-pajjiż. U wara snin ta' ġlied u qatlu il-miljuni fil-Vjetnam u l-Kambodja, għaddej il-Vjetnam, kellhom jirtiraw l-Amerikani. Għadni niftakar ix-xena fuq il-television fej helikopters Amerikani jitilqu mill-belt kapitali Saigon tal-Vjetnam, iġorru l-4 kapijiet li kienu imexxu mal-Amerikani biex jaħarbu mit-truppi komunisti li kienu waslu biex ħadu anki il-belt kapitali tal-Vjetnam. Iġifieri ħarbu bil-helikopters bil-Vjetnam. Issa l-Amerikani jiġġieldu f'ħafna pajjiżi, però għadhom ma rebħux gwerra waħda. Fil-Korea spiċċaw ma rebħux. Fil-Vjetnam tilfu. Fl-Irak għalkemm daħlu kellhom joħorġu jew iridu bil-fors joħorġu għax il-poplu kontra tagħhom. Fil-Libja farku l-Libja imma ma irnexxilhomx f'dak li rridu għax il-Libja hija infarka iktar billi qatt wieħed seta' jimmaġina meta neħħu l-gvern ta' Gaddafi. U f'kull post li daħlu straġi għamlu u ma rnexxilhomx dak li rridu. Ħlief ibidlu l-gvern għal xi żmien. Għax huma dak li jridu ibidlu l-gvern. Issa aħna jinteressana mhux l-iktar dwar is-sagli leġġi tal-Amerikani, imma għadi xaħda bħala pajjiż fl-Ewropa u parti mill-Unjoni Ewropea m'għandniex niċċabsu mal-ħniżrijiet ta' pajjiżi oħra li jagħmlu pajjiżi oħra fl-interessi tagħhom. Aħna bħala prinċipju, bħala pajjiż mhux allineat, wieħed mill-prinċipji tal-non allineament huwa li ma nindaħlux fl-affarijiet interni ta' pajjiż ieħor. Dak huwa prinċipju li għandna nħarsuh. U kif qal Sieħbi,
Jekk aħna ma nħarsux dan il-prinċipju u naċċettaw li pajjiż għandu dritt jindaħal fl-affarijiet interni, qed nipperikolaw li jkollna f'pajjiżna oppożizzjoni li titlob lill-Amerikani jew xi pajjiż ieħor jindaħal fl-affarijiet interni pa' pajjiżna. U f'dak il-każ f'Malta mbagħad ikollna l-gwerra ċivili għaliex il-Maltin, il-veri Maltin, mhux se jaċċettaw li jindaħal pajjiż ieħor fl-affarijiet ta' pajjiżna biex ibiddel il-gvern tal-pajjiż iktar u iktar meta l-gvern ikun elett demokratikament bħal huwa pajjiżna. Mela din hija kwestjoni ta' prinċipju li tolqotna direttament kemm bħala prinċipju fit-teorija li m'għandniex naċċettaw li pajjiż jindaħal fl-affarijiet interni ta' pajjiż ieħor. Kif ukoll għaliex fil-prattika ma jaqblinniex illi naċċettaw li jindaħlu pajjiżi fl-affarijiet interni għax nipperikolaw li jiġri dan lilna. U lilna faċilment jiġri għaliex aħna pajjiż żgħir u m'għandniex is-saħħa li nilqgħu li l-pajjiż ieħor ma jindaħalx. Veru jekk jindaħal mbagħad tqum il-gwerra biex nerġgħu inkeċċuh il-barra kif għamilna pereżempju fil-Franċiżi. Imma ma rridux naslu f'dak il-gwaj għall-poplu tagħna. Issa barra dan kollu, aħna meta ssieħibna mal-Unjoni Ewropea, l-Unjoni Ewropea għarfet il-Kostituzzjoni ta' Malta li tgħid li Malta hija pajjiż newtrali, tirrofta li tuħu sehem f'alleanzi militari u timxi fuq il-politika tan-non-allineament bħala pajjiż mhux allineat. L-Unjoni Ewropea aċċettat da. Mela l-Unjoni Ewropea m'għandix tippretendi li meta tieħu deċiżjonijiet l-Unjoni Ewropea li ma jkunx kontra il-neutralità, ma jkunux kontra illi ma jkunx hemm intħil fl-affarijiet interni ta' pajjiż oħra. Meta tieħu dawn id-deċiżjonijiet l-Unjoni Ewropea m'għandix dritt tistenna li Malta bħala membru tal-Unjoni Ewropea taqbel magħha. Għaliex l-Unjoni Ewropea kienet taf meta sieħbet lil Malta u aċċettat lil Malta bil-politika ta' neutralità u non-allineament li ma nistgħux nindaħlu fl-affarijiet interni ta' pajjiż ieħor. Issa tajjeb ukoll li l-poplu jkun jaf biex dak li insista sieħbi fuq il-punt tal-ipokrisija tas-sitwazzjoni. Illi is-sitwazzjoni fil-Venezuela hija veru ħażina ekonomikament, imma hija ħażina ekonomikament mhux għax il-gvern Venezuelan tal-Venezuela ma għandux introjti biżżejjed biex imexxi l-pajjiż tajjeb, imma għaliex l-Istati Uniti tal-Amerika għamlu sanzjonijiet kontra l-Venezuela u bekk il-Venezuela ġiet imċaħda minn ċerti provvisti li allura ġabu skarsezza ta' dawn il-provvisti fil-pajjiż. Mela l-Istati Uniti tal-Amerika mhux issa ilha żmien tagħmel is-sanzjonijiet kontra l-Venezuela. Tostakola milli takkwista dak li il-poplu Venezjan għandu bżonn. Mbagħad, b'ipokrisija kbira, issa l-Istati Uniti qiegħda torganizza għajnuna umanitarja li jgħidu, jiġifieri jibatu provvisti għal-poplu, għax il-poplu huwa mċaħħad minn ħafna affarijiet. Li huwa mċaħħad imħabba il-miżuri li ħadu l-Amerikani, is-sezzjonijiet. U l-Amerikani issa qed jibatu, jippruvaw jibatu il-provvisti bħala għajnuna lill-poplu bit-tama
li il-poplu jaqleb ma jkomplix jappoġġa l-gvern leġittimu ta' Maduro imma jdur favur dak li qabel lilu nnifsu president tal-pajjiż. U allura il-gvern ta' Maduro qed jgħid isma' jiena mhux se nħalli li l-Amerikani jimminawli l-appoġġ li għandi mill-poplu permezz tal-loti ta' dawn il-provisti, kull mar aħna maħniex tal-laba, qed jgħid il-gvern ta' Maduro. Kull ma jekk verament l-Amerikani ma jridux li l-poplu tal-Venezuela jkunu mċaħħat minn dak li għandu bżonn, kull ma jridu jagħmlu huwa li ma ineħħu is-sanzjonijiet ħalli l-poplu Venezuelan ikun jista' jakkwista dak kollu li għandu bżonn u għandu l-mezzi biex jagħmel dan. Imma l-Amerikani ħall-poplu jkun jaf mhux biss sanzjonijiet qed jagħmlu kontra l-Venezuela, imma il-Venezuela li tesporta żejt, meta tiġi biex titħallas għaż-żejt għaż-żejt li jitesporta, l-Amerikani qabdu issekwestraw il-flejjes li huma tal-gvern Venezueljan tal-beħ taż-żejt. Allura il-Venezuela ma tistax tgawdi mill-esportazzjoni taż-żejt għaliex il-banek Amerikani huma ordnati ma iħallux il-flus li huma l-prezz taż-żejt li bieħ il-Venezuela imorru għand il-gvern ta' Maduro. U kif qal sieħbu wkoll, pereżempju, l-Ingilterra għamlet pass ieħor. Il-Venezuela għandha ħafna deb f'ħafna pajjiżi fosthom ġewwa il-Bank ta' Bank of England l-Ingilterra. U il-gvern tal-Venezuela kellu bżonn imħabba sanzjonijiet Amerikani illi jbieħ parti mid-deb li għandu fil-Bank of England fl-Ingilterra. L-Ingilterra ma ħallitx lill-Bank tal-Ingilterra li ħalli lill-gvern tal-Venezuela jieħu id-deb tiegħu biex ibiegħu. Jiġifieri, issekwestraw ukoll id-deb tal-Venezuela li hemm ġewwa il-Bank tal-Ingilterra. U naturalment l-Stati Uniti tal-Amerika qegħdin joħduha kontra dawk il-pajjiżi kollha illi huma lesti li jixtru id-deb tal-Venezuela. Għaliex jekk il-Venezuela jirnexxielha tbieħ id-deb li għandha, ikollha mezzi biżżejjed biex takkwista dak li għandha bżonn għall-poplu. Il-Stati Uniti ma jridux li l-gvern ta' Maduro ikun dil-qada li jista' jakkwista l-provisti li l-poplu tal-Venezuela għandu, u allura qegħdin kontra dawk il-pajjiżi illi jaċċettaw li jixtru id-deb. Fosthom hemm l-Iran li lest biex jixtru d-deb tal-Venezuela u l-Istati Uniti. Din hija raġuni oħra għaliex huwa kontra l-Iran u qed joħodha kontra l-Iran. Issa dan kollu għaliex qed ngħidu. Għaliex bekk il-poplu jirrealizza dawn l-affarijiet. Jifhem iktar kemm għamlu ħażin il-gvern u l-oppożizzjoni ta' pajjiżna illi aċċettaw li jinġibdu bis-paga mill-Unjoni Ewropea u mill-Istati Uniti tal-Amerika u għarfu li l-President li għamel lilu nnifsu President kontra il-President leġittimu tal-pajjiż. Għaliex aħna għamilna da? Edna raġunijiet ta' prinċipju, edna raġunijiet li fil-prattika ma qblinniex. Assolutament m'hemmx ġustifikazzjoni. Konna nifqu għawx il-ħin ma jpermettix ngħidu iktar. Nirringrazzja l-sieħbi li ħaseb, nirringrazzjakom li għattu tisibawna u nitolbukom komptu tisibawna kollha ta' ħamis fid-9:30. Il-programm
repetizzjoni tiegħu is-sibt fil-5 u nofs. Unfakrukom dejjem biex taraw il-website tal-Front ma' Tinqumu u tas-CNI. Inselmulkom.